Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Wara li l-bieraħ iċċelebrajna s-solennità tal-qalb imqazza ta' Ġesu, il-Knisja llum tagħmel it-tifkira tal-qalb bla tebba tal-Verġni imqazza Marija. Ejjew nitolbuha sabiex iżommna taħt il-ħarsien tagħha, sabiex tħares lilna l-familji tagħna, lill-eżiż kollha tagħna, sabiex bħala nkunu kapaċi aħna ngħidu ħajsir minni skont il-kelma tiegħek. Tifraħ qalbi bis-salvazzjoni tiegħek, nanni lil mulej għax għamilli il-ġid. Fil-bidu ta' din il-Quddisa Ħuti ejjew nitolbu maħfra lill-Alla tan-nuqqasijiet kollha tagħna. Inti d-dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna li Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla inti ħejjejta mara xierqa lill-Ispiritu Santu fil-qalb tal-Verġni Mqazza Marija, fil-ħniena tiegħek għamel li bit-talb tagħha jistħoqilna nkunu tempju tal-glorja tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu, Sidna li hu Alla, u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Nisel il-poplu tiegħi ikun magħruf fost il-ġnus u liedhom qalb il-popli. Kull min jarahom jarafhom li huma nisel imbierka mill-mulej. Nifraħ fuq li nifraħ bil-mulej, taqbeż bil-ferħ ruħi balla tiegħi. Għax hu libbisni bil-bies is-salvazzjoni, bil-mantar tal-ġustizzja għat-tieni. Bħala rus mżejjen b'kuruna, bħala rusa tlellex bil-ġawar tagħha. Bħalma l-art tnibbet l-imbiet, bħalma l-ġnien inibbet il-miżruħ fih, hekk il-mulej inibbet il-ġustizzja u l-foħrija quddiem kollha kemm huma l-ġnus. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Ferħet qalbi bil-mulej is-Salvatur tiegħi. Flimkien qalbi bil-mulej is-Salvatur tiegħi. Ferħet qalbi bil-mulej, intrefet rasi fil-mulej. Iddieħaq fommi bl-edewwa tiegħi għax fraħt bis-salvazzjoni tiegħek. Flimkien ferħet qalbi bil-mulej is-Salvatur tiegħi. Tkisser il-qaws tal-qawwijin u d-dajfin tħażmu bil-ħila. L-imxebbajn bil-ħobs inkrew u ma baqgħux jitħabtu l-imġewħin. Il-mara bla tfal wildet 7 u dbielet il-mara b'ħafna tfal. Flimkien ferħet qalbi bil-mulej is-Salvatur tiegħi. Il-mulej jibgħat il-mewt u jagħti l-ħajja, iniżżel fl-imwiet u jtella. Il-mulej ifaqqar u jagħti l-ġid, ibaxxi u jollik ukoll. Flimkien ferħet qalbi bil-mulej is-Salvatur tiegħi. Iqajjem mit-trab lill-imsejken u l-fqajjar jerfgħu mill-miżbla u jqiegħdhom mal-gbarat biex jirtu tron ta' ġieħ. Flimkien ferħet qalbi bil-mulej is-Salvatur tiegħi. Ħinja l-Verġni Marija li żammet sewwa f'qalba il-kelma ta' Alla
u kienet taħseb fuqha bejna u bejn ruħha. Il-mulej ma'kom U miegħek ukoll. qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Ta' kull sena il-ġenituri ta' Ġesu kienu jmorru Ġerusalem għal festa tal-Għid. Meta kellu 12 sena telaw ukoll skont id-drawwa ta' dik il-festa. Wara li għaddew dawk il-ġranet qabdu it-triq lura, imma tfajjel Ġesu baqa' Ġerusalem bla ma kienu jafu il-ġenituri tiegħu. U ma ħasbuh qiegħed ma' xi wħud li kienu fi triq magħhom. Iżda meta wara jum mixi fiċċewh fost rabathom u n-nies li kienu jafuh, ma sabuhx u għalhekk reġgħu lura Ġerusalem ifittxuh. Kif rawh instamtu ommu qaltlu, ibni, dan għaliex għamiltilna hekk? Ara missierek u jiena konna qegħdin infittxuk qalbna maqsuma. U qalilhom, u għaliex kontu qegħdin tfittxuni? Ma tafux li jiena għandi nkun f'dak li hu ta' missieri? Iżda kliemu ma femuhx. Imbagħad niżel magħhom u raġa' mar Nazaret u kien jobdihom u ommu kienet toss f'qalba dawn il-ħwejjeġ kollha. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Fl-ewwel qari li smajna mill-profeta Iżajija xtaqt nislet din is-sentenza illi tiddeskrivi ħafna lil Marija Om Ġesu, il-qaddejja magħżula mill-mulej. Libbisni bil-ħwejjeġ tas-salvazzjoni, għattini bil-mant tal-ġustizzja. Il-festa li qegħdin nagħmlu llum tifkira tiċċelebra s-safa mill-isbaħ ta' qalb Marija, jew kif ngħidu llum l-integrità personali tagħha. Id-devozzjoni lejn il-qalb ta' Marija bdiet trabbi Eruq Sodi wara l-apparizzjonijiet tal-1830 lil Katarina Labouré f'Pariġi. Aktar tard imbagħad irċevit spinta qawwija permezz tad-deritt tal-Madonna Ġo Fatima fil-Portugal f'Mejju tal-1917. Infirxet gradwalment mal-Knisja kollha bl-appoġġ sħiħ tal-Qaddis Papa Giovanni Paolo II. Id-differenza ewlenija bejn din id-devozzjoni u dik lejn il-qalb ta' Ġesu hija li l-qalb ta' Ġesu tenfasizza din il-qalb bħala mimlija imħabba għal bnedmin kollha. Fil-waqt li id-devozzjoni lejn il-qalb ta' Marija tiffoka fuq l-imħabba li kellha lejn bina Ġesu u permezz tiegħu lejn il-missier etern. Id-devozzjoni Marjana mhijiex għan fiha nnifisha, għax l-imħabba tal-qalb ta' Marija hija mudell ta' kif aħna għandna nġibu ruħna biex nuru li verament, anzi biex tassew inħobbu lil Alla. Marija twassalna qrib iktar ta' Alla. Il-qalb bla teba ta' Marija tallimna kif ngħixu fil-mumenti tal-provi. Marija għaddiet minn ħafna esperjenzi jibsin, esperjenzi ta' tbatija, il-faqar ta' Betlem, il-ħarba lejn l-Eġittu, it-telfa ta' Ġesu fit-tempju li rajna dwarha fil-Vanġelu tal-lum. Fuq kollox il-mument meta rat li l-bina imsallab propju fuq salib u baqgħet miegħu wieqfa hemm. Madankollu hija qatt ma tilfet il-fiduċja tagħha f'Alla. Qalba baqgħet soda fil-fidi u fl-imħabba.
F'dinja li ħafna drabi mimlija egoizmu, ġlied, indifferenzi, il-qalb ta' Marija hija allura mudell għalina ta' tenerezza u ta' ħniena. Hija tistedinna biex aħna wkoll inkunu aktar attenti għal bżonnijiet tal-oħrajn, biex naħfru, biex nitolbu, biex impoġġu lil Alla fiċ-ċentru ta' ħajjitna. Meta nħarsu lejn Marija aħna nindunaw li l-qudusija mhijiex xi ħaġa impossibbli. Bħalna imara fil-kundizzjoni umana tagħha. Però li ħalliet il-grazzja t'Alla taħdem fija b'mod sħiħ. Għalhekk il-qalb tagħha saret mera perfetta tal-imħabba divina. Ejjew nitolbu llum il-qalb bla teba ta' Marija biex tinterċedi għalina. Jalla tejna nifħu b'qalbna beraħ għal-mulej, nejxu b'aktar fidi u umiltà, inkunu strumenti ta' paċi fil-familji tagħna, fil-komunitajiet tagħna, fid-dinja ta' madwarna. Taħt il-ħarsien bla teba tagħha aħna nsibu l-ken, nsibu l-faraġ, nsibu t-tama fit-triq lejn Kristu. Qalb bla teba ta' Marija daħħalni fil-qalb ta' ibnek. Nresqu issa it-talbiet tagħna lill-Alla li fil-qalb bla teba ta' Marija tana raġġ ta' dawl u tama fil-mixi tagħna ta' kuljum. Ngħidu flimkien tidħol għalina quddiemek Marija mimlija bil-grazzja. Tidħol għalina quddiemek Marija mimlija bil-grazzja. Sabiex il-Verġni Marija tatina li nigustaw il-kelma tiegħek mulej ħalli permezz tal-qari u l-meditazzjoni tal-Kodba Mqazza niltaqgħu ma' Kristu u l-imħabba tiegħu lis-salva nitolbu. Tidħol għalina quddiemek Marija mimlija bil-grazzja. Sabiex l-om qaddisa tiegħek tħares lill-umanità minn kull vjolenza, tagħti l-paċi tal-qalb lil kull bniedem li hawn fid-dinja nitolbu. Tidħol għalina quddiemek Marija mimlija bil-grazzja. Sabiex il-Madonna tgħinna nkunu bħala dejjem lesti u disponibbli għal ħtiġijiet ta' ħutna nitolbu. Tidħol għalina quddiemek Marija mimlija bil-grazzja. Sabiex fuq l-eżempju ta' Omna Marija aħna l-koll inġorru fil-qalb tagħna lil Kristu inxandruh f'ħajjitna lil dak kollha li niltaqgħu magħhom kuljum nitolbu. Tidħol għalina quddiemek Marija mimlija bil-grazzja. U li Alla tagħna inti għamilt il-qalb la teba tal-Verġni Mqazza Marija, amara għal-verb tiegħek u post qaddis li fih jagħmel l-Ispirtu Santu, għatililna li nħobbu lilek u lil ħutna b'qalbna kollha bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja Mqazza kollha tiegħu. Il-qa mulej talbu l-offerti li l-fidili tiegħek qegħdin jagħmlulek fit-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija biex ikunu jogħġbu lilek u jagħtu lilna l-għajnuna tat-tieba tiegħek
بكريستو سيدنا. Amen. المولاي معكم. U miegħek ukoll. نرفع لوبنا الفوق. Nerfawhom lejn il-mulej. نزهاير للمولاي alla tana. Ek sewwa u xieraq. سوا وشيرق تسيو مولاي مثل قديس alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġita salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien inroddu lek ħajja. U nfaħruk inberkuk u nxandru l-kobor tiegħek. Fit-tifkira ta' Marija dejjem Verġni, fil-qima ta' Marija dejjem Verġni li nislet li bed il-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. U bla ma tifset il-glorja ta' ġbubita tat li d-dinja id-dawl ta' dejjem Ġesu Kristu sidna. Bieħi faħru l-kobor tiegħek l-anġli imuk id-dominazzjonijiet. Jitredu qudiemek is-setat u l-kol ferħana jfaħruk ismewiet ma' s-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom il-qan nitolbuk it-tifir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Il-mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewiet. Imbirek minn ġej fis-sem il-mulej. Osanna fil-għola ta' smewiet. Qaddis tassew int mulej inti lajn ta' kull dussija. Qaddis għalek nitolbu daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien senata biex mir-rajħibati il-ħobs, radlek il-ħajr birku qasmu taħli d-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla kalċi reġerat il-ħajr, tali disċipli tiegħu qal ħudu jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti l-ġdid li jibqal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmen tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra li xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Biċ-ċokon tagħna nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u taf l-imħabba flimkien mal-Papa Ljum, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha, daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. U ħenna lina l-koll nitolbu kwati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' żewġa San Giuseppe, mal-Apostli, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Ingħata lilek għala missier li tista' kollox. Flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid inti kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina. Iddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba fil-ħiniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-nub u mħarsa minn kull inkwit.
Aħna nistennew nittamaw il-ena u il-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek ħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi tħares lejn nubitna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu laqda li inti trid fiha int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf tagħla li tneħħidnu bit-tad-dinja ħenna lina. Ħaruf tagħla li tneħħidnu bit-tad-dinja ħenna lina. Ħaruf tagħla li tneħħidnu bit-tad-dinja għatina l-paċi ma tkunx il-kundanna. Dan hu l-ħaruf tagħla, dan hu li jneħħidnu bit-tad-dinja ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jitbiss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu iħarisni għal ħajja ta' dejjem. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Marija baqgħet iżżomm sewwa f'qalba dan kollu u kienet toqgħod taħseb fuqu bejna u bejn ruħha. Nitolbu. Mulej, inti jaqqatna mal-poplu li fdejt għalik għal dejjem. Aħna niċċelebraw it-tifkira ta' ibnek għatina il-ġieħ li nimtlew bil-grazzja tiegħek u saħħaħna dejjem fis-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Berikkom Alla li jista' kollox, il-Missieru li ben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt
www.ecc.org/donazzjonijiet. Ejja Spiritu Santu imla l-qlub ta' daw l-adolescenti li qed jitħejjew biex jirċievu s-sagrament tal-Krisma tal-Isqof. Għatihom il-għerf biex jarfu t-triq it-tajba, il-qawwa biex jimxu f'din it-triq u l-ferħ li jimla l-qalb ta' kull min jgħix fid-dawl tiegħek. Għamel li blajnuna tiegħek ikunu dawl għal sħabhom, għal familji tagħhom u għal komunità kollha. Bi Kristu Sidna. Amen. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Minn tal-fer nikkonsidraw meta l-Anġlu Gabriel ħabbar li Sidna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smawit, jitqaddes ismek tiġi saltnatik ikulli titin kif is-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna palma nafru lil-minu ħati għalina, la ddaħħannix fit-tiġri, biżaħlisna minn kull denja. Nimalik Marija bil-grazzja mimni għal-bulejmija kber kinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Nimalik Marija bil-grazzja mimni għal-mulejmija kber kinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Nimalik Marija bil-grazzja mimni għal-mulejmija kber kinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Nimalik Marija bil-grazzja mimni għal-mulejmija kber kinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Nimalik Marija bil-grazzja mimni għal-mulejmija kber kinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Nimalik Marija bil-grazzja mimni għal-mulejmija kber kinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Nimalik Marija bil-grazzja mimni għal-mulejmija kber kinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Nimalik Marija bil-grazzja anti mimni għal-mulejmija kber kinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Nimalik Marija bil-grazzja anti mimni għal-mulejmija kber kinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Nimalik Marija bil-grazzja anti mimni għal-mulejmija kber kinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina l-inti jomna li kisma tal-btana, dak li twilet għalina li tikun bnidem bħanna,
O Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erbeħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Fit-tieni misterju tal-feħm nikkonsidraw meta Sitta Marija barret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smewit jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. خبزنا ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna, palma nafru l-minu ħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna minn kull deni, amen. Li Malik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijak, berkint vos in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Addisa Marija Malla, itlop għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Li Malik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijak, berkint vos in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Addisa Marija Malla, itlop għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Li Malik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijak, berkint vos in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Addisa Marija Malla, itlop għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Li Malik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijak, berkint vos in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Addisa Marija Malla, itlop għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Li Malik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijak, berkint vos in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Addisa Marija Malla, itlop għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Li Malik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijak, berkint vos in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Addisa Marija Malla, itlop għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana, Li amen. Malik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijak, berkint vos in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Addisa Marija Malla, itlop għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Li Malik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijak, berkint vos in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Addisa Marija Malla, itlop għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Li Malik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijak, berkint vos in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Addisa Marija Malla, itlop għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Gloria lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem, u jaqbal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, orina l-intijomna, għalik isma tal-btana Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħanna. O Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Fit-tielet misterju nikkonsidraw meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlem. Missierna li inti fis-smewit jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Xobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna, bħalma nafru l-menu ħati għalina, la daħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna minn kull deni, Li amen. Malik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijak, berkint vos in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Addisa Marija Malla, itlop għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Li Malik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijak, berkint vos in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Addisa Marija Malla, itlop għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Li Malik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijak, berkint vos in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Addisa Marija Malla, itlop għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Li Malik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijak, berkint vos in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Addisa Marija Malla, itlop għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Li Malik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijak, berkint vos in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Addisa Marija Malla, itlop għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana, Li amen. Malik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijak, berkint vos in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Addisa Marija Malla, itlop għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana, Li amen. Malik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijak, berkint vos in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Addisa Marija Malla, itlop għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Li Malik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijak, berkint vos in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, berkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, berkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missieru, lill-Ibenu, lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem, u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina l-inti jomna, għalik jisma tal-btana Ġesu li twilet għalina li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tija jaffrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kolla, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Fir-raba misterju nikkonsidraw meta Sidna Marija u San Ġusep ippreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Missierna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dobietna, bħalma nafru l-menu ħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib, iżaħlisna minn kull denni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek berkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlab għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlab għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlab għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missieru, lill-Ibenu, lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem, u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina l-inti jomna li kisma tal-btana, Ġesu li twilet għalina li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tija jaffrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kolla, speċjalment lil dawk li l-aktar jeħtieġu l-ħniena tiegħek. Fil-ħames l-aħħar misterju nikkonsidraw meta Sidna Marija u San Ġusep tilfu lil Ġesu u wara 3 tim sabuh fit-tempju jiddisputa ma' dotturi. Missierna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dobietna, bħalma nafru l-menu ħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib, iżaħlisna minn kull denni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, berkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, berkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Malik Maria bigrazia memnija l-mulejmijak berkin divos n-nisam birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Malik Maria bigrazia memnija l-mulejmijak berkin divos n-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Malik Maria bil-grazzja memnija l-mulejmijak berkin divos n-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Malik Maria bil-grazzja memnija l-mulejmijak berkin divos n-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Malik Maria bil-grazzja memnija l-mulejmijak berkin divos n-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Malik Maria bil-grazzja memnija l-mulejmijak berkin divos n-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Malik Maria bil-grazzja memnija l-mulejmijak berkin divos n-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Malik Maria bil-grazzja memnija l-mulejmijak imbirka inti fost n-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missieru, lill-Libenu, lill-Spiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem, u jaqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Maria Santissimorina l-inti jomna li kismat tal-btana. Ġesu li twilet għalina li tkun bnidem bħanna. O Ġesu tijaj affrinna d-nubietna ħarisna minn-nar tal-infern. Kull ġenna l-irwiħ kolla, specialment lil dawk li l-aktar jeftiġu l-ħnjena tijek. Salve Regina, slima lik sultana, om tal-ħnjena ħajja ħlewa u tama tana. Slima lik lilek inajtu, għalli xaħna t-turufnati u li tjeva, lilek nitniedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-wit tad-dmuħ. Ejja mela avukata tana, dawallejna dawk lajnejn tijek tal-ħnjena, u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuftijek, o ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa, missirna li jinti fis-smewit, jitqaddes ismek tiġi salnatek ikulli tidin kif is-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna dubietna, bħalma nafru l-menu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna minn kull deni. Amen. Malik Maria bil-grazzja memnija l-mulejmijak berkin divos n-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria lill-Missieru, lill-Libenu, lill-Spiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem, u jaqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-purgatorju, għatijom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jistrieħu jiddifuqhom. fil-paċi. Amen. Litanija Lauretana, mulej ħniena, Mulej ħniena. Kristu ħniena, Kristu ħniena. mulej ħniena, Mulej ħniena. Kristu ismana, Kristu ismana. Kristu il-qajt tal-btana, Kristu il-qatt tal-btana. Missier eternalla, Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja, Ħenna lina. Spiritu mqaddes Alla, Ħen għalina. Trinità qaddisa Alla wieħed, Ħen għalina. imqazza Marija, Itlob għalina. imqazza Alla, Itlob għalina. imqazza xebba ta' xbejbiet, Itlob għalina. Om ta' Kristu, Itlob għalina. Om il-Knisja, Itlob għalina. Om tal-ħniena, Itlob għalina. Om tal-grazzja t'Alla, Itlob Om għalina. it-tama, Itlob għalina. Om li żjed safja, Itlob għalina. Om li żjed nadifa, Itlob għalina. Om muxebba, Itlob għalina. Om bla teba, Itlob għalina. Om li tixtħoq l-imħabba, Itlob għalina. Om tal-aġib, Itlob Om għalina. tal-parir it-tajjeb, Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna,
اطلب علينا Om tamim salvana. اطلب علينا Xebba kollu kaqal. اطلب علينا Xebba li tistħoq kull qima. اطلب علينا Xebba li tistħoq kull foħrija. اطلب علينا Xebba kollok seta. اطلب علينا Xebba kollok ħniena. اطلب علينا Xebba dejjem marbuta malla. اطلب علينا Mera tal-qdusija. اطلب علينا Tron tal-erf. اطلب Bidu علينا tal-ferħ tagħna. اطلب علينا Amara tal-Ispiritu Santu. اطلب علينا Amara ta' kull grazzja. اطلب علينا Amara ta' kull tieba. اطلب علينا Warda mistika. اطلب Torri علينا ta' David. اطلب علينا Torri ta' Lavorju. اطلب علينا Dar ta' Deb. اطلب علينا Arka tar-rab tal-ġdida. اطلب علينا Bib tas-sema. اطلب Kewba علينا ta' filgħodu. اطلب علينا Saħħa tal-morda. اطلب علينا Ken tal-midinbin. اطلب علينا Farax tal-migranti. اطلب علينا Farax tal-imniktin. اطلب علينا Għajnuna tal-insar. اطلب علينا Sultan tal-anġli. اطلب علينا Sultan tal-patriarki. اطلب علينا Sultana tal-profeti. اطلب علينا Sultana tal-apostli. اطلب علينا Sultana tal-martri. اطلب علينا Sultana tal-konfessuri. اطلب علينا Sultana tal-verġni. اطلب علينا Sultana tal-qaddisin kollha. اطلب علينا Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. اطلب علينا Sultana mtella s-sema. اطلب علينا Sultana tal-Rożarju mqaddes. اطلب علينا Sultana tal-familja. اطلب علينا Sultana tal-paċi. اطلب علينا Ħaruf talla li tneħidnu bit-tad-dinja. اغفرنا نطلبوك مولاي Ħaruf talla li tneħidnu bit-tad-dinja. اسمعنا نطلبوك مولاي Ħaruf talla li tneħidnu bit-tad-dinja. هنا لينا Itlob għalina qaddisom Alla biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbu li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni timqazza u glorjuża tal-Verġni dejjem ta' Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu ilena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun intlajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju, iraznu Alla nitolbuh bil-ħerqa, intlaqwa fost il-tajja tas-sema, itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qieħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe, islim għalik ħarris tal-feddej, warus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Mijak Kristu trawem bħala raġel adult. Għadde Giuseppi, kun missiera lina l-kol, mexxina fi triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja l-ħnina, l-ħeġġa u l-kuraġġ, u ħarisna minn kull deni. Amen. Litanija tal-qaddisin San Giuseppe, اطلب علينا San Bastian Martri, اطلب علينا San Turroccu, اطلب علينا San Paolo Missierna, اطلب علينا San Publiu, اطلب San علينا George Preca, اطلب علينا Beatu Nazio Falzon. اطلب علينا Entom qaddisin protetturi tagħna. اطلبوا لله علينا. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Atina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, inti li tgħix wis-salta għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek li sem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek li sem ta' Ġesu, imbirka l-qalb mqazza tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.